B'investiment ta' 76,311 euro, infetħet l-ewwel dar fil-komunità għal persuni b'diżabilità matul din il-leġislatura. B'din tkun is-sitt residenza li qiegħed jiftaħ dan il-Gvern bħala parti mill-proġett Soċjetà Ġusta. Residenza li kienet tal-familja Paċi ix-xewqa tagħhom kienet la darba jiġu nieqsa tinbidel f'dar għal persuni b'diżabilità biex persuni bħal uliedhom ikollhom iċ-ċans jgħixu ħajja aktar indipendenti u jintegraw fis-soċjetà. Ħolma li nbidlet f'realtà hekk kif fl-aħħar xhur saru numru ta' tibdiliet strutturali biex din ir-residenza tinbidel f'dar fil-komunità. Dar Ave Marija fil-Marsa hija attrezzata biex tilqa' fiha 3 adulti b'diżabilità. Hemm tim ta' social workers li jsegwu l-persuni li qegħdin fuq il-lista li jkunu qegħdin jixtiequ jitlu ġewwa dim ir-residenzi tagħna. Social workers jidentifikaw numru ta' klijenti u mbagħad min-naħa tal-ħaddiema tagħna bejn social worker u bejn persuna oħra mill-servizzi residenzjali jmorru jiltaqgħu mal-persuni ġew identifikati u jippruvaw jagħmlu l-aħjar matching possibbli. Fil-preżent dawn it-3 persuni għaddejjin fi proċess ta' tranzizzjoni, proċess li matulu is-social worker tassigura li kemm il-persuna b'diżabilità kif ukoll raba tagħha jkollhom tranzizzjoni faċli. Min-naħa tagħna social workers naħdmu ħafna fil-qrib mal-familja tagħhom, mhux magħhom biss, biex anka kemm il-familja tagħhom il-parents ikollhom ħafna mixed feelings li huma qegħdin fi stat li ma jistgħux jieħdu ħsieb it-tfal, ikun hemm ħafna guilt feelings li speċi jiena mhux għax irrid imma ma jkunx hemm għażla il-tfal tagħhom ikunu qegħdin jikbru. U nejnuhom jisom jiddiljaw ma daw il-feelings. Biex jitwom is-servizz fuq baż ta' 24 siegħa kuljum, f'din id-dar se jiġu impjegati 20 persuna. Dan in-numru mistenni jiżdied kif is-Segretarju Parlamentari għal persuni b'diżabilità Anthony Agius-Techelis spjega li fil-ġimgħat li ġejjin se jkunu qed jinfetħu aktar djar ta' dan it-tip. Il-proġett Soċjetà Ġusta dejjem ħaddem għalih dan il-Gvern. Fil-leġislatura l-oħra ftaħna 5 djar fil-komunità. Din hija l-ewwel dar li ħaniftħu f'din il-leġislatura. Magħha għandna pjanati oħrajn, 2 oħra, waħda Pembroke u waħda Ħażabbar li ħajkunu lesti fi ftit ġimgħat oħra u għandna oħrajn fil-komunità biex permezz tagħhom ħanatu l-opportunità biex persuni li tradizzjonalment ma kienx ikollhom fejn imorru jgħixu issa ħajibda jkollhom dawn id-djar li jkunu jistgħu jmorru jibdew jgħixu fihom b'mod indipendenti.